Inselmilkom. Illum il-ħamis 21 ta' Jannar, festa ta' Sant'Agnese, Verġni u Martri. Nilqakom għal-Quddisa u r-Rożarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu dwar waħda mit-taqbidiet ta' Ġesu max-Xitan, taqbida bejn it-tajjeb u l-ħażin li aħna l-insara rridu ngħixu ta' kuljum fil-ħajja tagħna. Mulej, fuq l-eżempju ta' Sant'Agnese, għamel li permezz tat-talb nibqgħu sħaħ sal-aħħar fil-fidi. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Illum qegħdin infakru il-festa ta' Sant'Agnese. Għadkom kemm rajtu xejn isbieħ ta' din l-arpa ġdida li ġab il-Maestro Jacob Portelli u li xtaq li imbirkuha propju fil-festa ta' Sant'Agnese għaliex hu semmi Agnese. Spiegali li hija arpa bi stil barokk għalkemm maħduma bl-idej Milan propju f'dawn l-aħħar xhur u jiena bil-qalb imbirek mhux biss lilek Jacob imma anke dal-istrument sabiħ li bih qed tani tant okkażjonijiet ta' ferħ imma b'mod ukoll speċjali liturġija li niċċelebraw. Nitolbuk mulej li ħlaqt il-bniedem u li fil-ħolqien tajtu tant eżempji sbieħ ta' għana u ta' ferħ. Li tbirek dan l-istrument li aħna ġibna qudiemek li l-kull min jużah biex u jurina żbuħija tiegħek ixennaqna għalik bi Kristu Sidna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Hekk wara li berikna l-arpa li llum qed tiżżanżan f'din il-quddisa li aħna inxandru mill-kurja niftakru f'din il-qaddisa kbira Sant'Agnese. San Ambroċ li kien isqof ta' Milan fir-raba' seklu jgħid hekk: illum il-festa ta' Qaddisa Verġni ejjew nixbħuha fis-safa tagħha. Il-festa ta' Qaddisa Martri noffru lilna nfusna b'sagrifiċċju. Illum il-festa ta' Sant'Agnese. Jingħad li kienet għadha 12-il sena meta ħadet il-martirju. Xieħru xija ta' min jistmerra aktar u aktar meta anqas lil tfajla hekk żagħżugħa ma' ħafrita. Imma wkoll xkobru qawwa ta' fidi li ħadet ix-xbija tagħha, ix-xhieda tagħha saħansitra minn xebba eċ kejkna fil-omor. Din it-tfajla ta' 12-il sena ma riditx toffri s-sagrifiċċju lill-Allat fil-persekuzzjoni qawwija li kienet propju f'Ruma lejn l-aħħar tas-seklu 3. Hemm żewġ dati tal-mewt ta' Agnese. Ma nafux jekk taħt il-persekuzzjoni ta' Deċju jew il-persekuzzjoni ta' Dioklezzjanu. Nafu li f'Ruma hemm diversi knejjes li jżommu l-memorja ta' Agnese. Minn Ruma jaf Pjazza Navona hemm il-knisja dedikata lil Sant'Agnese fil-post tal-martirju tagħha. Imbagħad ġiet mitfuna fuq il-Via Nomentana, il-barra minn Ruma għax hemmhekk kienu ċ-ċimiteri u it-tifla ta' Kostantina bniet knisja ċkejkna propju fuq il-qabar ta' din il-martri nisranija Agnese. Minn dejjem kien hemm devozzjoni għal din il-qaddisa martri żagħżugħa u bl-interċessjoni ta' Sant'Agnese isimha jfisser persuna safja. Aħna nitolbu għaż-żgħażagħ kollha tagħna
iż-żgħażagħ tagħna jagħmlu l-griżma propju fl-età li fiha Agnese tat ħajjita biex tkun propju lejali u fidila lejn Ġesu. Ma xtaqitx tiżżewweġ, dak iż-żmien anke ta' 12 sena kienu jżewġuhom u kien hemm it-tifel tal-prefett ta' Ruma rrieda u jqalblu le u biex ipattijiela kixef li hi nisranija u kkundannawha għal qtuħ ir-ras. Agnese dejjem tiġi preżentata propju b'ħaruf ġwejjed li jfisser ukoll isimha u l-fatt li isimha mill-Griek ifisser persuna jew ħaġa safja. Ejjew nitolbu l-interċessjoni tagħha biex aħna li ħafna drabi ma nkunux safjin la fil-moħħ u la fil-qalb ikonna il-maħfra u l-ħniena tal-mulej. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Alla ta' dejjem li tista' kollox intażel il-ħwejjeġ dgħajfa tad-dinja biex tħawwat il-qawwija fil-ħina tiegħek għatina li nibqgħu sħaħ fil-fidi fuq l-eżempju ta' Santa Agnese martri tiegħek li llum niċċelebraw id-daħla tagħha fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra lill-Lut. Ħuti, Kristu jista' jsalva għal kollox il-dawk li bih jersqu lejn Alla. La darba hu jibqa' għal dejjem ħaj biex jidħol għalihom. Dan hu ta' bilħaq il-qassis il-kbir li kien jgħod għalina qaddis, innoċenti, safi, maqtuħ mill-midinbin, merfuħ il-fuq mis-smewiet, li ma għandux bżonn bħal assassini kbar l-oħra joffri kuljum is-sagrifiċċju, l-ewwel għad-dnubiet tiegħu stess, imbagħad għad-dnubiet tal-poplu. Dan hu għamlu darba għal dejjem, meta offra lilu nnifsu. Għax il-liġi tqiegħed bħal assassin il-kbar bnedmin li huma dgħajfa. Iżda l-kelma tal-ġurament li ġiet wara l-liġi tqiegħed iben li ġie magħmul perfett għal dejjem. Din hi issa l-aqwa ħaġa li rridu ngħidu, li aħna għandna qassis hekk kbir li qatt fuq il-lemin tat-tron tal-kobor ta' Alla fis-sema, Ministru tas-Santwarju u tat-Tabernaklu veru li hu magħmul mill-mulej u mhux mill-bnedmin. Kull qassis isir biex iressaq l-offerti u joffri s-sagrifiċċji. Jeħtieġ għalhekk li dan ikollu xi ħaġa x'joffri. Issa li kieku Kristu kien fuq l-art ma kien ikun qassis xejn. Billi fuq l-art hawn qassisin li jressqu l-offerti skont il-liġi. Dawn jaqdu santwarju li hu xbija u del ta' dik tas-sema. Skont ma Alla qal il-Mosè meta dan kien wasal biex iwaqqaf it-tabernaklu. Qis li tagħmel kollox fuq il-mudell li wrejtek fuq il-muntanja. Issa il-ministeru li kiseb Kristu hu daqshekk aqwa minn dak tal-imoddi, daqskemm huwa aqwa il-patt li tiegħu u l-medjatur, għaliex hu parti mibni fuq wedijiet aqwa. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Int ma titaxxax b'sagrifiċċji u offerti, imma widnejja inti ftaħtli. Ma tlabtnix vittmi ta' ħruq u ta' tpattija. Imbagħad jien qed hawn jien ġej. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi
li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi, dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja b'ġema kbira, xuftejja ma żammejthomx magħluqa mulej. Dan int tafu. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Jitneħħew u jifirħu bik, dawk kollha li jfittxuk. Jgħidu dejjem kbir il-mulej dawk li jħobbu s-salvazzjoni tiegħek. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu ered il-mewt u dawwal il-ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu telaq flimkien mad-dixxipli tiegħu għan-naħa l-oħra tal-baħar u kotra kbira mill-Galilija marret warajh. U mill-Ludija minn Ġerusalemm, mill-Idumija mill-naħa l-oħra tal-Ġordan u mill-inħawi ta' Tir u Sidon, kotra kbira ta' nies li semgħu b'kull ma kien għamel marru ħdejh. U qal lid-dixxipli tiegħu biex iżommulu dgħajsa mħejjija fil-qrib minħabba l-kotra biex ma jafsux fuqu, għax billi kien fejjaq ħafna nies daw kollha li kellhom xi mart kienu jrossu fuqu biex imissuh. U l-ispirti ħżiena kull darba li kienu jilmħuh kienu jinxteħtu fl-art qudiemu u jaqbdu jgħidu int liben ta' Alla. Iżdu kien jordnalhom bisħieħ biex ma jurux min kien. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju. Nitnatfu minn dnubietna. Fit-tielet kapitlu ta' San Mark għandna din ix-xena straordinarja ta' folol kbar li jippruvaw jersqu lejn Ġesu. L-Evanġelista San Mark jgħid li kienu joħdulu il-morda tagħhom u dak kollha li kellhom xi mart kienu jrossu fuqu biex imissuh. Din l-insistenza li jmissu lil Ġesu. San Mark ma jagħtennix teoloġija kbira tal-iben tal-Alla li sar bniedem, imma kemm il-darba jagħtina xeni fejn in-nies jew iridu jmissu lil Ġesu jew Ġesu stess imittidu biex imiss u jfejjaq lil xi ħadd. Bekk jagħtina xorta waħda dan is-sens tal-qawwa ta' Alla li hemm fl-iben tal-mulej li jsir bniedem fostna. Aħna nistgħu narawh, nilmħuh, nisemgħuh, immissuh. Il-poplu jiġi minn kull naħa tal-inħawi mhux biss mill-poplu Ludi, fil-lista twila li smajna fil-bidu ta' din is-silta hemm ukoll ambjenti li ma kinux Lut, kienu ambjenti pagani. Tir, Sidon, l-Idumija, naħa l-oħra tal-Ġordan, daw kollha kienu ambjenti li ma kienx hemm ħafna Lut fihom imma kienu wkoll artijiet pagani. Dak li mbagħad tissejjaħ ukoll id-Dekapoli, ir-reġjun tal-10 tibliet. Tant hija qawwija l-folla li Ġesu jitlob lid-dixxipli biex jibbukjawlu dgħajsa ħalli joqgħod fuqha biex almenu ikun hemm ftit distanza ħalli hu mhux biss ma jafsux fuqu imma jkun jista' jgħallem bil-kumdità. Imma għalkemm japprezza l-għaġġ li għandhom in-nies għalih
ma jħux pjaċir meta l-ispirti ħżiena li jarfu minnu għax ix-xitan għandu intelligenza spiritwali u anġelika u allura jaraf minnu li ben ta' Alla, imma Ġesu ma jridx ix-xhieda tax-xitan. Anzi jixtieq li juri minnu propju billi jobdil il-missier. U aħna nafu li il-mulej juri l-identità veru tiegħu u dim id-disċipli privatament fuq it-tabor meta l-missier jgħidilhom isimgħu lilu. Imma il-mulej jgħidilhom tajdu l-ħadd qabel billi l-bniedem imut u jqum mill-imwiet. Dak huwa l-mument fejn Ġesu juri tassew minnu. Aħna nersqu bil-mod il-mod li ir-randan il-ġimgħa kbira u lajt nifmu li f'dak il-mument Ġesu juri minnu. M'għandux bżonn li jarfu x-xitan u jikxfu, imma jrid li aħna nifmu li huwa l-imħabba ta' Alla magħmul bniedem propju meta nkunu xhieda tal-passjoni, il-mewt u l-qawmin tiegħu mill-imwiet. Di kienet il-fidi anke taż-żagħżugħa Agnese, tfajla ta' 12 sena li tħalli kollox ma tiċħat il-Ġesu u ma tibżax quddiem il-bojja fejn lum hemm Pjazza Navona biex jaqtawla rasa. X'kuraġġ fit-tfajla daqshekk żagħżugħa. Imma dan il-kuraġġ ġej minn fidi qawwija li Ġesu li ben ta' Alla magħmul bniedem jista' jagħtiha l-premju tal-ħajja ta' dejjem. Li lilu trid tingħata u lilu ma tridx tiċħad. Ejjew nitolbu li aħna tant dajfin bl-interċessjoni l-qawwa tal-qaddisin fosthom ta' Santa Agnese ikonna iżjed kuraġġ fix-xhieda tagħna. Nitolbuk mulej bl-interċessjoni ta' Santa Agnese għaż-żgħażagħ kollha tagħna, b'mod speċjali għaż-żgħażagħ tagħna li ta' 12 sena jagħmlu u jieħdu l-griżma tal-isqof. Biex il-mulej jagħtihom den ta' kemm iħobbhom u għarfien li hu tassew teżor kbir li temmen f'Ġesu u tħaddnu f'ħajtek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal-Dusija tiegħu il-Papa, l-Isqof ta' Ruma, li hija msebħa bid-demm imċarċar ta' din iż-żagħżugħa Agnese u tant martri oħra biex hu jibqa' xhieda ħajja u sabiħa tal-imħabba ta' Alla għad-dinja. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Il-bieraħ konna xhieda tal-inawgurazzjoni ta' President ġdid Amerikan, nitolbu għal President Biden biex hu iħaddan il-valuri ta' dinjità, ta' onestà, ta' verità li semma il-bieraħ fid-diskors tiegħu u li jkun preżenza li ġib il-paċi u s-solidarjetà fid-dinja. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għalina il-Maltin u l-Awċin biex nibqgħu nożżu id-don tal-ħajja bil-bidu tiegħu fit-tnissil sa tmiem tiegħu kif irid Alla u qatt ma nieħdu ħajjitna bidejna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda tagħna b'mod speċjali dawk milquta bil-COVID-19, dawk li qegħdin jieħdu ħsiebhom l-awtoritajiet tas-saħħa. Nitolbu għalina l-koll biex bl-interċessjoni tal-qaddisin mod speċjali ta' Santa Agnese aħna ikonna l-ħarsien. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-mejtin kollha tagħna, b'mod speċjali dawk li mietu f'daw l-aħħar sigħat u f'daw l-aħħar ġranet biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal daw kollha fil-Knisja li jieħdu ħsieb iż-żgħażagħ u t-tfal tagħna, mod speċjali daw kollha li jaħdmu fil-Fondazzjoni Sebħ li hija propju il-qalb tal-Knisja għat-tfal u għaż-żgħażagħ tagħna f'diffikultà biex int tagħtihom il-qawwa u l-ġenerożità li għandhom bżonn fix-xogħol tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej.
Il-qamulej nitolbuk it-talb tagħna bl-interċessjoni ta' Sant'Agnese u tal-martri kollha tiegħek. Atina qalb kbira mimlija bl-imħabba tiegħek. Inti tgħixu s-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u għall-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Birek mulej u qaddes din l-offerta li qegħdin nagħmlulek u kebbes fina dak in-nar ta' mħabbtek li bih Sant'Agnese elbet id-batijiet kollha li soffrit fil-martirju tagħha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għali Sant'Agnese ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma tagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u s-saħħa lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu l-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismu jewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewit. Illum se nitolbu l-ewwel talba Ewkaristika l-kanoni Ruman li mill-antikità isemmi lil Sant'Agnese. Missier ħanin mit-sokontana nitolbuk bibnej Ġesu Kristu Sidna, ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatiha slim ħarisa għaqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, l-Isqof Joseph li qed jgħinni, l-Isqof Anton u mal-isfijiet kollha li ħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Dakar mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dawn kollha li hawn madwarna, inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għal-jom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw u huma jresqu it-talbu xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin ma' Knisja kollha xirka waħda ta' mħabba, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża Dejjem Verġni Marija, Omm Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp, tal-Apostli u l-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew,
Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Clement, Sistu, Cornelju, Ciprianu, Lawrenz, Crisogonu, Giovanni u Pawlu, Kozma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-merti u t-talb tagħhom għajna f'kollox u ħarisna. Il-qa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Teddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-magħżulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta. Għamel li tkun kollha kemm tiegħek, wettaqa qaddisa il-qaħħa biex isir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħal ħobs li dejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refajneh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħadan il-kalċi għażiż li dejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġa' ratt il-ħajr, birek, tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tal-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluq glorjus tiegħu fis-sema, nofru lis-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa, bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem, il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġus tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Fiċ-ċokontana nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll ninħu semna mill-altar u nitqarbnu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek, nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-mamudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna lihom mulej u għati lilhom u l-daw kollha li jistrieħu fi Kristu, ilena u d-dawl u sliem. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek, li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek, għatina sehem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek. Giovanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Ignazju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna iżda l-ħnina u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulej indejjem toħloq u tqaddes dan il-ġid kollu timlih bil-ħajja, l-birku
u tqasmu lilna. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu l-liben Alla, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema qiegħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. Raddaħħannix fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-satna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtiti kollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħi d-nubiet ta' d-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. It-qarbina mqazza li għamilna mulej timla li rruħna b'dik il-qawwa li bija il-marti tiegħek Sant'Agnese qditek bil-fedeltà kollha u welbet id-batija tal-martirju bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, irroddu ħaj lil-Alla. Nofru dan ir-rużarju għaż-żgħażagħ kollha li jippreparaw għas-sagrament tal-Griżma tal-Isqof. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Lima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Lima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Lima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Lima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek
Ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, affrinna d-dubitna bħal ma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Lim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Lim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Lim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Lim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Lim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Lim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Lim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Lim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Lim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Lim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubitna bħal ma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Tliem għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Tliem għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Tliem għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Tliem għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Tliem għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Tliem għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Tliem għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Tliem għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Tliem għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Tliem għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna.
Gloria lil Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubietna bħala ma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħala ma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu, aħna mnikku nolfqu dan il-wit ta' dmuħ. E għamela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti bismewiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawt dejjem jiddifuhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qattal tagħna. Missier etern Alla, Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Enna lina. Spiritu qaddis Alla, Enna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Enna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om it-tama, Itlob għalina. Om liżjed safja, Itlob għalina. Om liżjed qaddisa, Itlob għalina. Om liżjed nadifa, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull ima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewgba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraċ tal-migranti, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddissin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddis, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu.
Għati l-inna għaddeja tijak muri Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu l-lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ hekk ikun. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull tiġrib. Amen. Amen. San Giuseppe ta' Qalb Safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. Sant'Agnese Verġni u Martri, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana, itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.
bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb min jixtieq jgħin lill-Knisja tkompli ħidmietha fis-soċjetà b'mod speċjali fis-sitwazzjoni preżenti huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew inkella ċempel fuq 21 241 281. Inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall-persuni kollha fil-bżonn. Inselmilkom.